L-unika rigall li vera xtaq Malcolm Benzien għal dan il-miliet huwa li jkollu saħħtu lura. Rigall li iżda ma jistax jingħatalu. Malcolm iħossu ġie kbir minħabba problemi li għandu f'saħħtu kawża ta' inċident ta' traffiku. Jien għandi saqajja ġifieri ma nħossomx. Waħda minnhom di il-leminija laqqas biss ġifieri nollija. Apparti minn hekk qed jaffettwani wkoll il-parti ġenitali wkoll. Ta' kuljum jieħu l-morfina biex itaffi l-uġigħ u kawża hekk il-ħin kollu jħossu għajjien. Minkejja li rapporti mediċi jagħtu l-parir li Malcolm għandu jagħmel operazzjoni barra minn pajjiżna biex jittaffilu l-uġigħ b'50%, il-Gvern ilu 7 xhur jirrifjuta din it-talba. Meta ġifieri applikajt jiena biex immur barra, forsi qatt jirnexxieli mmur bil-fondi tal-Gvern ma mmurx minn buti. Ġiet rifjutata l-applikazzjoni. Il-ħajja ta' Malcolm inbidlet mill-lejl għan-nar u mir-raġel li kien jisfen u jipprattika l-kickboxing kif jixed l-apparat tal-ġim li għatem fid-dar, issa spiċċa jimxi bil-krozzi. Malcolm ikollu jserra fuq il-familja tiegħu biex imantni lil martu u ż-żewġ titfal tiegħu. Alla ħares m'hemmx għalija u m'hemmx il-familja tiegħi. Il-familja tiegħi eżeħole bil-kuġini, qed ngħidlek bin-neputijiet kollha ġifieri moħħhom fija. Minħabba żball amministrattiv, il-karta li kellha tintbagħat lid-Dipartiment tas-Sigurtà Soċjali damet ma ntbagħtet u Malcolm ilu 4 xhur ma jieħux il-benefiċċji soċjali. Issa m'għandi xejn nagħmel li immur ġifieri nipprova nieħu loan mill-bank u nissallab biex nitla' u nagħmel din l-operazzjoni.